Għaddejja ħidma inkluż minn għaqdiet f'pajjiżna biex jiġu riveduti l-liġijiet dwar it-trasport fit-triq li ddaħlu fl-aħħar żmien fid-dawl li dawn qed joħolqu kompetizzjoni mhux xierqa li teżisti bejn il-pajjiżi fl-Ewropa kontinentali u operaturi f'pajjiżi gżejjer qed ikunu żvantaġġati. Din il-ħidma issir mill-Assoċjazzjoni tal-Operaturi ta' Tractors u Trailers l-Atto, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Malta Business Bureau flimkien mal-Irish Road Haulage Association u l-Kamra tal-Kummerċ u l-Industrija ta' Ċipru. F'Novembru li għadda l-Avukat Ġenerali fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja wkoll esprima ruħu favur it-talba ta' Malta biex tiġi annullata r-regola tar-ritorn tal-vetturi fil-pakkett ta' mobilità tal-Unjoni Ewropea, xi ħaġa li ntlaqat b'mod pożittiv mill-Gvern Malti. Issa ċ-Chairman tal-Atto Joseph Buġejja qal kif għalkemm Malta, Ċipru u l-Irlanda huma tliet pajjiżi membri sħaħ fl-Unjoni Ewropea, il-policies tal-Unjoni Ewropea għat-trasport marittimu fuq l-art mhumiex qed jikkunsidraw il-kundizzjonijiet speċifiċi u żvantaġġjużi tagħna. L-għanewlieni tal-Grupp Island Nations Advocacy iffurmat mir-rappreżentanti ta' kumpaniji tal-ġar tal-merkanzija bit-triq u li trasport bejn pajjiżi gżejjer u l-Ewropa kontinentali jibda jitqies bħala combined transport, dan bekk jagħtihom aċċess għal diversi inċentivi. Bħalissa kumpaniji Maltin qed jużaw ir-rotta bil-baħar bejn Malta u Ġenova, minflok ma jsuqu minn Pozzallo fi Sqallija sa Ġenova, dan diġà qed inaqqas emissjonijiet b'70%. It-talba biex jitneħħew l-iżvantaġġi tal-liġijiet li hemm bħalissa dwar combined transport se jkunu wkoll riflessi f'position paper li mistennija tressaq l-International Road Union, l-akbar organizzazzjoni fid-dinja ta' operaturi ta' trasport bit-triq.